L-iktar persuni affettwati ħażin fil-kwistjoni bejn il-Gvern, l-Università, il-Union tal-Għalliema, l-MUT u dik tal-lecturers l-Umasa huma l-istudenti. Madankollu huma proprju dawn l-istudenti l-uniċi li mhux rappreżentati f'din il-kwistjoni. Saħaq dan il-President tal-Kunsill Studenti Universitarji Gejlin Kallus waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-Università ta' Malta fejn il-Kunsill Studenti Universitarji ħabbar li qed jitlob formalment biex ikun involut fid-diskussjonijiet li għaddejjin bħalissa biex bekk ikun jista' jirrappreżenta lill-istudenti. Dan kif bħalissa fi żmien fejn l-istudenti tal-Università u l-Junior College suppost qed jirċievu r-riżultati tagħhom. Kwistjoni dwar proposti li offra l-Gvern waslet biex l-MUT u l-Umasa jidaħlu fis-seħħ direttivi wara numru ta' twissijiet. Fost dawn id-direttivi hemm dik biex il-lecturers ma jippubblikawx ir-riżultati tal-eżamijiet li fal dawk l-istudenti li jinsabu fl-aħħar sena tal-kors tagħhom. Dan qed iwassal biex l-istudenti ma jistgħux japplikaw għall-Erasmus ma jafux jekk ġewx promossi jew le u f'każ li għandhom resits għaddej iż-żmien biex jibdew jistudjaw. Dan minbarra numru ta' problemi oħra li qed jiffaċċjaw studenti barranin, dawk kawċin u studenti tal-Fakultà tal-Mediċina li ma jistgħux japplikaw għal programm ta' studju barra minn pajjiżna fost l-oħrajn. Dwar dan ħadna reazzjoni ta' Gejlin Kallus f'isem il-KSU. Għana pal-KSU niddu naħa waħda. Li hija naħa ċara li hija n-naħa tal-istudent. Għandna nifhmu l-unions, nifhmu l-MUT, nifhmu l-Umasa, nifhmu li daw għandhom bżonn jieħdu ċertu stanz biex ovvjament they safeguard the people of concern, pero aħna minnaħa tagħna irridu naraw li drittijiet tal-istudenti ġu mħarsa. Gejlin Kallus qal li mhux aċċettabbli li l-istudenti jibqgħu jintużaw bħala pedini, jisfnu jintużaw f'din il-kwistjoni. Kompla l-organizzazzjoni studenteska għaddejja bil-kuntatti mal-partijiet kollha konċernati imma s-sitwazzjoni qed teskala. Fost l-oħrajn semma laqa l-KSU kellha mal-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo xi ġimgħat ilu, imma minkejja li l-Ministru wiegħed li s-sitwazzjoni se tiġi riżolta s'issa dan ma seħħx. Aħna llum ħabbarna li għandu bis-sħiħ biex aħna bħala studenti, jiġifieri il-KSU ikun parti minn dawn in-negozjati biex aħna ovvjament we safeguard students' rights. Dik hija l-unika ħaġa li rridu nagħmlu. Intant biex tifhem aħjar il-problemi tal-istudenti il-KSU se tniedu wkoll applikazzjoni fejn dawk affettwati mod anonimu jistgħu jresqu l-ilmenti tagħhom. Meta mistoqsi mill-ġurnalisti l-President tal-KSU Gejlin Kallus għal jekk is-sitwazzjoni tibqa' ma tiġix solvuta, il-KSU se tkompli taqbeż għall-istudenti u ma teskludix li jekk ikun hemm bżonn isiru protesti. Intant il-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista fi stqarrija fakar li kull student u studenta għandhom id-dritt li jkunu formati bil-marki li ġabu fl-eżamijiet u xogħol ieħor li jkunu wettqu matul is-sena. L-ebda student u l-ebda studenta m'għandhom qatt jispiċċaw vittmi ta' xi disgwid bejn lecturers u awtoritajiet li huma m'għandhom xejn x'jaqsmu magħhom. Filwaqt li appella biex ma jintużawx l-istudenti bħala arma biex forsi tinstab xi soluzzjoni, l-MZPN kompla li l-istudenti interessom mill-iżvilupp akademiku tagħhom u xejn iktar.